għal-min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu l-għedo u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Nitolbu għal-żewġ persuni li bħalissa għaddejjin minn żmien ibes u qegħdin fil-bżonn ta' ħafna talb. Nitolbu għal-mara li qiegħda tistenna aħbar. Nitolbu għal-Melkim u l-familja tiegħu. Nitolbu wkoll għall-ibni sabiex ikollu l-fidi fil-mulej u wliedu jgħidulu li jħobbuh. Nitolbu għal-sieħbi għax ma jemmen f'xejn. Nitolbu għal dawk kollha li għadhom kif għaddew mit-traċedja li ġrat Kordin, speċjalment għall-ġenituri ta' Jean Paul li tilef ħajtu biex il-mulej iżomm idejh fuqhom. Nitolbu għall-familji biex jibqgħu sodi fil-fidi. Nitolbu biex il-mulej jgħinna u jaqgħadna fil-ħsieb li nħarsu l-ħajja tal-innoċenti li huma wliedu daqsna. Nitolbu għal dawk in-nies li dan l-aħħar tilfu lil xi ħadd tażiż fil-familja tagħhom. Nitolbu għal-ġenit u għal-familja tagħha. Nitolbu għal-politiċi kollha li fil-pubbliku ħadu ġurament fuq is-salib imqaddes u fil-pubbliku qegħdin imorru kontra l-prinċipji nsara. Nitolbu għal kulħadd. Nitolbu għat-tifla tiegħi li fl-4 ta' Diċembru għalqet 50 sena biex tikber fil-fidi u l-mulej iħares minn kull ħażen lila liż-żewġa u ż-żewġ wlieda. Grazzi mulej ta' din it-tifla u l-familja tagħha. Grazzi lill-mulej tagħna żewġ titrabi bħal nhar il-ġimgħa 2 ta' Diċembru 32 u 42 sena ilu. Grazzi mulej. Nitolbu għall-ruħi tsiju Joe Muscat li miet din is-sena fit-12 u li kieku fit-30 ta' Novembru kien jiċċelebra eluq żmienu. Mulej għatih il-misriħ ta' dejjem. Nitolbu għal Luka li ħallina u għal ġenituri tiegħu ċessu jiena nafda fik. Nitolbu għal ruħ Leli Baldacchino. Nitolbu għal ruħ żewġi Tarcisio de Guara li fis-26 ta' Novembru għalaq sentejn li ħallina. Nitolbu għal ruħ Tonio Caruana li ħallina fl-età ta' 97 sena, għal ruħ Franz Vella li ħallina fl-età ta' 73 sena u għal ruħ Joseph Caruana li ħallina fl-età ta' 70 sena. Nitolbu għal ruħ l-Aziza ta' ommi Katarina Gawċi minn Burmarrat feluq is-sena mill-mewt tagħha nhar il-ġimgħa 9 ta' Diċembru. Nitolbu għal ruħ tal-Aziz żewġi li kien qaddis, ħallini waħdi ilu xahar mejjet u nitolbu għalija wkoll għax mort lura minn saħħti. Nitolbu għall-irwieħ ta' omm tsiti Anti Lilian de Manuele, Sara Mifsut, għal ruħ in-nanna Felicia, għall-irwieħ ta' nannu Leli u nanna Rosina, għal ruħ in-nannu Gianni, għall-irwieħ ta' tziju Viktor u ta' tzija Karm. Nitolbu nfakru l-missier tant speċjali John Mary Mangione li kien jgħix iż-żejtun. Huwa ħalla din id-dinja nhar id-9 ta' Diċembru 1994 fl-għomor ta' 66 sena. Qatt minn simin uliedu Francis, Silvia, Tania, Josephine u Catherine kif ukoll ir-ġiel tagħna u n-neputijiet kollha. Aziz papa, jgħaddu kemm jgħaddu snin mill-mewt tiegħek, inti tibqa' dejjem f'qalbna u f'moħħna u żgur li m'aħna se ninsewk qatt u xi darba nerġgħu niltaqgħu f'post iżbaħ minn hawn. Itlob għalina papa u għad-dinja kollha mis-sema. Inħobbuk missier għal dejjem. Nitolbu għal ruħ żewġi Peter Zammit li ħalla din id-dinja fid-9 ta' Marzu 2021. Sriħ fil-paċi għażiż tiegħi. Dejjem maħbub u qatt minn simin Martu Rita, iż-żewġ uliedu Joan u żewġa Dominic, Silvana u Giovanni, in-neputijiet Dominik u Pasco. Mulej qatt ieħ il-misriħ ta' dejjem. Għal min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu l-għedo u ċenaklu ġessu jiena nafda fik. Ibatilna talba tiegħek b'SMS fuq in-numru 79 37 86. Ibatulna s-Santa, ritratti ta' anniversarji, żwiġijiet jew okkażjonijiet simili ta' min tixtieq titlob għalih b'email fuq ċenaklu ġessu jiena nafda fik @gmail.com.
jew inkella WhatsApp fuq 79 37 38 76. It-talb biex jandar kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija u anke fuq il-paġna ta' Facebook li jisimha għal min tixtieq titlob.